L-inizjattivi li ħal-Gvern fl-ewwel sentejn tiegħu qed iħallu ir-riżultati, iżda il-Gvern mhux se jkun qed jistrieħ fuqhom. Fuq One Radio il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li issa li n-nies fis-suq tax-xogħol qed ikomplu jiżdiedu lan huwa li l-Gvern jindirizza l-isfidi ta' diversi familji. Il-priorità tagħna s'issa kienet li noħorġu aktar nies jaħdmu, li noħorġu aktar nisa speċjalment jaħdmu. Issa jridu niffukaw fuq dawk il-familji pereżempju li għandhom tfal ta' 18-il sena, ta' 16-18-il sena. Fuq il-pensjonanti li mhux qegħdin laħqu bil-pensjonijiet. Il-Prim Ministru reġa' tkellem dwar is-settur tas-saħħa. Fisser kif minn dejjem għamilha ċara li l-Isptar San Luqa jerġa' jintuża biss jekk jintlaħqu il-livelli mixtieqa. U hekk se jkun qed jiġri fi żmien li ġej. Żied jgħid li wara li jinfetaħ iċ-ċentru tal-onkoloġija u jitranġa l-Isptar Ġenerali Tgħawdex, l-attenzjoni se ddur fuq l-Isptar Monte Carmeli. Illi nirranġaw l-Isptar Mount Carmel, illi naħseb li hemm bżonn ukoll illi jkun upgraded għal livelli u anke naraw il-viżjoni li hemm bżonn ikun hemm f'dak li għandu x'jaqsam mal-kura tal-kondizzjonijiet mentali. Tkellem ukoll dwar kif il-Gvern se jkompli jara li jkabbar u jżid is-sodod f'Mater Dei fejn dan huwa possibbli. Reġa' konferma li bħalissa qed ikunu studjati pjanijiet għall-involviment tal-privat biex il-manutenzjoni tat-toroq tkun aħjar milli hi bħalissa. Il-Prim Ministru appella wkoll għal parteċipazzjoni fl-elezzjoni tal-11 ta' April u fakkar ukoll kif il-Partit Laburista ta' id-dritt li żgħażagħ ta' 16-il sena biex huma wkoll jipparteċipaw f'dan l-eżerċizzju demokratiku.